Brillanti Musicals, kull nhar ta' ħamis fit-8:30 dejjem fuq One. Fabian Elias Garcia Parada, Kolumbjan ta' 43 sena li joqgħod ta' slima u jaħdem f'ristorant f'Al-Qormi, inżamm arrestat wara li ġie mixli mill-qorti li qatel lil Sandra Ramirez. Il-mara li hija Kolumbjana ta' 43 sena nqatlet b'daqqiet ta' sikkina f'kamra tas-sodda f'appartament li kienet qed tgħix fih fi triq George Borg f'Taslima is-Sibt filgħodu. Il-prosekuzzjoni mexja mill-ispetturi Michael Vella u Wayne Camilleri spjegat li s-Sibt tal-ħabta tas-6:15 filgħodu l-imputat mar fl-assa tal-Pulizija ta' Taslima u taruħu bidejh. Hemmhekk huwa kellu traċċi ta' demm evidenti fuqu u uża app minn fuq il-mobile biex jitraduċi mill-lingwa Spanjola għall-Ingliż. Bekk qal lill-uffiċjali tal-Pulizija preżenti li kien għadu kemm qatel lill-eks mara tiegħu wara argument u ġie arrestat bħala suspettat ewlieni ta' dan id-delitt. Wara tieħed id-depot tal-Pulizija fil-Furjana għal aktar investigazzjoni. L-imputat tagħhom iċ-ċavetta tad-dar u minn hemmhekk il-Pulizija marru fl-appartament li kien indikalhom l-allegat qattil u sabu lil mara bla ħajja fuq is-sodda b'daqqiet ta' sikkina evidenti ma' ġisimha. Kien tim mediku li ssejjaħ fuq il-post li ċertifika li l-vittma mejta fuq il-post. L-akkużat wieġeb mhux ħati għall-akkużi miġjuba kontrih. Id-difiża ma telbitx għal ħelsiem mill-arrest u għalhekk il-qorti preżeduta mill-Maġistrat Elaine Rizzo żammet lill-imputat arrestat.